Nuqqas ta' informazzjoni bl-edukaturi ma jafu se jsir minnhom fuq din il-kwistjoni. Dan kien il-kumment tal-President tal-Union tal-Allema l-MUT Marco Bonnici dwar il-proposta ta' supervizjoni li jridu jagħtu l-edukaturi waqt it-trasport tal-istudenti għall-iskola. Le ma kienx hemm nuqqas ta' informazzjoni jew kullum kien. Ġifieri kemm minna ħatana ġifieri aħna m'għandniex informazzjoni x'nu għaddej u anke sarajna anke skejn indipendenti li m'għandhomx idea ta' x'se jiġri. U din huwa inkwetanti għax ovvjament is-sena skolastika issa qiegħda prattikament xahar jew naqriżet minn xahar il-bogħod. Ix-xahar li għadda l-istess MUT kienet ħarġet sqarrija ta' reazzjoni dwar dan fejn qalet li l-rwol tal-edukaturi ma jistax jibqa' jiġġebbed. Kważi xahar wara dan jidher ċar li s'issa m'hemm l-ebda avvanzi fid-diskussjonijiet bejn l-MUT u l-Gvern. L-istess MUT qalet li dawn il-wedid jidhru sbieħ fuq il-karta iżda li meta jitħabbru ma jkun hemm l-ebda pjan kif jistgħu jitwettqu bl-edukaturi u l-allima issir konsultazzjoni limitata magħhom u jibqgħu bla tweġibiet għal ħafna mistoqsijiet li hemm wara din il-proposta. Ġenituri li s-soltu jibatu lil olidhom bit-trasport privat u li provaw ikellmu l-kumpanija li joffrewlhom dawn is-servizz fis-snin moddija intqalilhom li mhumiex jiġu aċċettati depożiti għas-sena d-dieħla għax għadu mhux ċar kif se taħdem l-iskema u mhux qed jagħtu garanzija tas-servizz minn Settembru. Problema oħra li tidher qed tinkwieta lil ġenituri hija s-servizz li se jkun qed jopera minn numru żgħir ta' pick-up points. Dan ifisser li l-ġenitur jew min qed jieħu ħsieb l-itfal iridu jwassluhom sa pick-up point partikolari. Jiġifieri min is-soltu jwassal lil uliedu għand in-nanniet u tfal jinġabru minn hemm, issa n-nanniet iridu jwassluhom sal-pick-up point. Il-Gvern kien wiegħed li l-iskema ta' trasport b'xejn b'superviżjoni tibda titħaddem minn Settembru li ġej.